Il-membru parlamentari Ewropew Alex Saliba ma jara xejn ħażin jekk id-deputat mexxej tal-Labor u Ministru Chris Fern ikun indizzjat fl-inkjesta Vitals. Dan kif it-tnejn filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista mistoqsi minn Net News jekk se jibqa' jagħti s-sosten tiegħu lil Fern fl-eventwalità li l-istess Ministru jkun imsemmi fl-inkjesta maġisterjali, Saliba saħaq li lest jagħti s-sosten lil kulħadd. M'għandek tagħmel qatt ħsara lil Maltin bħalek fuq livell Ewropew. Jekk ikun indizzjat taħseb li xiera. Jiena qatt mu ser inkun qiegħed nagħmel ħsara lil Maltin bħalek fuq livell Ewropew. Fil-jiem li għaddew il-Gazzetta Malta Today żvelat li Chris Fern ħasad lill-Grupp Parlamentari Laburista meta qalilhom li jekk ismu jkun imsemmi fl-inkjesta tal-isptarijiet u jirriżenja. Fatti li l-Prim Ministru Roberta Bella mhux talli ma kienx ċaħat talli fil-waqt li kompla bl-attakki fuq il-Maġistrat Gabriella Vella xeħet aktar pressjoni fuq il-ġudikatura billi qal li jekk fajneħ u ma jkunx ħati ma kienx se jaċċetta r-reżenja. Jekk jiena ma nkunx konvint illi xi persuna verament naqset, allura jiena jekk tiġi mogħtija xi offerta ta' riżenja lili, le min issa nkun qed naċċetta. Intant fl-aħħar jiem ma Bella ma ċaħadx il-lira jew sansitra li għandu l-inkjesta tal-Vitals fideh fatt li lanqas il-kandidata Claudette Bella Baldacchino ma ċaħdet. U minflok għażlet illi wkoll tattakka l-professjonalità tal-Maġistrat Gabriella Vella billi saħqet illi timing tal-eluq tal-inkjesta kien wieħed politiku. Irridu naraw li ġudikatura ma tintużax bħala għodda politika, għandek inkjesta li damet 4 snin, suppost damet 60 jum, u timings politiċi tagħha. Ġifieri kombinazzjoni din kollox sar eżatt mal-nominazzjonijiet tal-kandidatura tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-Maġistrat Gabriella Vella kellha timing Insemilkom bonġu. Attakki minnaħa tal-Partit Laburista li qed jitqisu bħala perikolużi u responsabbli fejn bost qed jisqu illi tali diskors qiegħed mhux biss jimmina l-ħidma tal-ġudikatura iżda isaħħan l-irjus. Bis-Sunday Times se tikkumpara din l-attitudni mal-mod kif mexxa Donald Trump fl-qel tal-irvellijiet fuq il-Kapitol.